A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U tjeżiż eġejna ntqajna sabiex niċċelebraw Ewkaristija oħra, Ewkaristija li permezz tagħha għandna nistiednu lil mulej jidħol f'qalbna għal xi hekk irid u bdejn il-qatana mal-mulej nkunu wkoll kapaċi ninfetħu għal ħutna il-bnedmin kollha. Sejjer ukoll nagħmel qudiesa b'talb speċjali għal qrabatna u għal ħbibna. Imma qabel ma nkomplu ħuti eżies ejjew narfu l-ħtijiet tagħna ħalli nkunu dejni niċċelebraw Ewkaristija qaddisa. Nist Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi u għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna li jina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, int sawwabt id-don tal-imħabba fil-qlub tal-fidili tiegħek billi tajthom il-grazzja tal-Ispiritu is-Santu. Saħħaħ fir-ruħ u fil-ġisem lil-qrabatna u lil-ħbibna li għalihom qegħdin nitolbu l-ħniena tiegħek biex iħobbuk bil-qawwa kollha tagħhom u b'qalbhom kollha jagħmlu dak li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżajja. Fi żmien Aħaz bin Ġotam, bin Użija, sultan ta' Ġuda, ġara li Rezin, sultan ta' Aram, u Pekah bin Ramalija, sultan ta' Izrael, talaw Ġerusalem biex jaħbtu għaliha, imma ma felħux għaliha. U wassu l-aħbar f'dar David u qalulu Aram waqqaf il-kamp f'Efraim. U qalb il-poplu tredu bħalma jitredu l-frijaj fil-masġar bir-rieħ. U l-mulej qal l-Eżajja, mur, iltaqa' ma' Aħaz, int u ibnek Sijar Jasub, ftar fis-sieqja tal-ġibja l-fuqanija, fuq triq l-għalqa tal-ħassiel, u għajdlu. Is li sserraħ rasek, la tibżax, la taqtax qalbek qudiem dawk iż-żewġ fdal ta' ħadbiet daħnu, mill-qilla tar-rabja ta' Rezin, ta' Aram u ta' bin Remalija.
Għax Aram, Efraim u bin Remalija nasbu d-deni kontrik u qalu ħanitilaw għal Ġuda, naħtfuha f'idejna u nġaluha toqgħod għalina u nqedu sultan fuqha lil-bin Tabal. Dan jgħid Sidi l-Mulej, dan ma jseħħx u ma jkun qatt. Għax ras Aram Damasku u ras Damasku Rezin. 65 sena oħra u Efraim isir bċejjeġ, ma jibqax poplu. U ras Efraim Samarija u ras Samarija bin Remalija. Jekk ma temnux, ma tibqawx sħaħ. Il-kelma tal-Mulej, nroddu ħajr l-Alla. Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Kbir il-Mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna, l-għolja qaddisa tiegħu, għolja mill-isbaħ, l-għaxqa tal-art kollha. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. L-għolja ta' Sion fil-qalba ta' Tramuntana, il-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizza tagħha wera ruħu bħala sur qawwi. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Ara, islaten inaqdu, imxew il-koll flimkien, kif rawa baqgħu mistaġba tfixklu u ħarbu. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Hemm qabdithom roda kbira u ġieħ bħal dak tal-ħlas. Bir-rieħ tal-vant int tfarrak l-ġfna ta' Tarsis. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Illum la twebsux qalbkom, iżda simgħu leħen il-Mulej. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qabad iċanfar bis-sħiħ li bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirakli li kien għamel fihom. Ħażin għalik Korozajn, ħażin għalik Betsajda, għax kieku il-mirakli li saru fikom saru ftir u Sidon, kieku ilhom li wrew indiema bl-ilbies tal-ixkejjer u l-irmiet. Iżda ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int Kafarnaum taħseb li se titolla sas-sema sal-qiegħ net ta' tinxteħed għaliex kieku l-mirakli li saru fik saru f'Sodoma kieku għada wieqfa sal-lum. Imma ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għall-art ta' Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Allura, eżis ħuti nistgħu ngħidu kif jgħid Ġesu imma ninkarnaw ftit il-Vanġelu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fil-ħajja tal-lum. Nimmaġina li Ġesu qiegħed jgħid lilna ħażin għalik Malta, ħażin għalik Ewropa, ħażin għalik dinja moderna, għaliex kieku il-mirakli li saru fikom saru f'dinja pagana li ma jemmen ħadd, kieku dawk ilhom li diġà konvertew u qalbu insara. Imma disgrazzjatament l-Ewropa, l-Oċċident, qiegħed jitlef il-fidi, qiegħed iħalli il-fidi, qiegħed jibdel il-fidi f'tradizzjoni
U l-fidi tagħna mhijiex tradizzjoni. Il-fidi tagħna hija xi ħaġa ankrata f'qalbna li trid wassalna l-ħin kollu biex narfu l-preżenza tal-Immanuel ta' Alla magħna fostna, miexi magħna, waqqaf il-kamp tagħna f'nofs il-bliet tagħna, jgħid miexi magħna lejn is-sema pajjiżna u aħna mixjin warajh u r-raj tagħna u r-raj li jrid jisalvana. Ma x'qegħdin nagħmlu is-salib il-kurċifess. Irriduh fl-iskejjel, mhux għax nemmnu, imma x-tradizzjoni. Irridu l-affarijiet kollha, bħal fessu affarijiet oħra li nagħmlu u li jduru magħna madwar is-sena kollha minħabba li huma tradizzjoni. Mhux għax huma fidi, ma minħabba li huma tradizzjoni. Il-fidi hija xi ħaġa oħra. Il-fidi hija meta taraf u tkun solidari ma' Ġesu Kristu marit id-dar, meta taraf li Ġesu Kristu li għandu bżonn il-karità, meta taraf li Ġesu Kristu li qiegħed ibati minn xi marda jew terminali jew xi mart ieħor jew uġieħ. Dawk l-anzjani li jinsabu waħedhom u m'għandhom il-ħadd min imur jarhom. Il-ħabsin, dawk li huma abbużati, speċjalment għandna dinja kera okkulta jidħlu prostituti, eccetera, fi għandek dinja kriminali li qed tabbuża b'dawn in-nies u li ħadd mu qiegħed jipproteġihom jew qegħdin nagħmlu ftit, jridu nagħmlu ferm iżjed għax dawk huma ilmulej li qiegħed jgħajjat lilna biex aħna nuru solidarjetà, mhux biss solidarjetà magħhom, imma nkunu ħaġa waħda magħhom u li ngħinuhom joħorġu mis-sitwazzjoni li fihom jinsabu. Għalfejn? Għax il-laqgħa tagħna ma' Alla tbiddilna. Ma rridu narfuh, irridu naċċettawh, irridu nħalluh ibiddilna. Għaliex meta nagħmlu hekk aħna nerġgħu nibdew mhux biss dawk li tbedu jerġgħu jibdew jersqu, imma wkoll nibdew naħdmu verament fl-alqa tal-mulej fejn nibdew ngħinu lil dawk li huma li qas biss jafu jew ma jridux jagħmlu bil-mulej jerġgħu lura fil-knisja tiegħu. Għaliex id-dinja għandha tkun knisja waħda miexja lejn destin aħħari, lejn destin wieħed li huwa is-sema. Pajjiżna Ġerusalemm tas-sema imħejja għalina sa mill-eternità minn Alla l-Missier, Alla l-Iben, Alla l-Ispiritu Santu, Trinità imqazza waħda. Ħuti, il-mulej seħinna biex inkunu verament melħ tal-art u id-dawl tad-dinja. Ejjew nitolbu sabiex aħna nagħtu x-xhieda ta' din il-fidi li rċivejna u taċ-ċertezza li Alla għodu jaħdem f'kull ġrajja ta' ħajjitna. Nitolbu sabiex il-Papa u l-isqfijiet ixxandru bil-ferħ li d-dinja il-ħwejjeġ kbar li Alla għamel mal-bniedem. Nitolbu Isma'na nitolbuk mulej. Sabiex dawk kollha impenjati fil-politika internazzjonali ifittxu fuq kollox il-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu Isma'na nitolbuk mulej. Sabiex min huwa għaddej minn ċirkustanzi diffiċli fil-ħajja jara fi ħares lejhom bl-arfin tal-fidi u jsib min jgħinhom ukoll f'dawn iċ-ċirkustanzi partikulari u diffiċli. Nitolbu Isma'na nitolbuk mulej. Sabiex l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tiftħilna il-qlub tagħna għall-imħabba u għall-ħniena ta' Alla. Nitolbu Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna enna nkunu fid-dinja ħabbara ta' ibnek Ġesu u strumenti tal-Ispiritu Qaddis tiegħek li jaħdem bina għall-bini tas-saltna tiegħek fid-dinja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għal qrabatna u għal ħbibna li għalihom sejrin nofrulek is-sagrifiċċju ta' tifħir biex permezz ta' dawn il-misteri qaddisa jaqilgħu il-grazzja tal-barka tiegħek u jiksbu il-glorja fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nieżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvaturu feddej, mammu l-bniedem mill-Ispiritu is-Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddissin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis, tassew int mulej, inti il-lajn ta' kull dussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek sabiex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li meta kien sejjer biex minn rajh ibati ħa il-ħobs radlek il-ħajr qasam taħ li dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għaliex dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Misteru tal-fidi tagħna. Inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek sabiex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jiena li nieħdu sem minn dan il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar ukoll mulej fil-Knisja tiegħek imxerda madwar id-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll nitolbuk f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin ħutna kollha. Daħħalhom quddiemek
fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen ukoll għalina nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u tal-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa bħal aħwa, eżis ħuti jew ngħidu flimkien it-talba li l-Mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba il-ħnina u l-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti li għedt lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għattija is-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Bħal aħwa, nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Araw danu il-ħaruf talla l-ħaj Ġesu, dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħinja dawk li ġew mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saft, iżdejt b'kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbinna o Mulej bis-sagrament tiegħek, nitolbuk għal qrabatna u għal ħbibna li magħhom inti rbatna bir-rabta tal-imħabba
aħfrilhom dnubietom, mexxihom u farraġhom dejjem f'din il-ħajja biex il-koll naqduk qalb waħda bejnietna u jkun verament jistħoq inna flimkien niġu ngawduk fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti homna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u hu il-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek triġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbika inti fost in-nisa u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbika inti fost in-nisa u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbik inti fost in-nisa u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbika inti fost in-nisa u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u riti kull liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu u nikkontemplaw fil-misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u ġi iflaġellat. Missina li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, il-kulli tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u riti kull liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, hu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn l-aktar tal-ħnina tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu ġie inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, il-kull li titint kif fis-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalik u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u hu il-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw meta Sidna Ġesu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, e kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna li jisma' it-taltana, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, u il-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-aħħar misteru u nimmeditaw fih meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib għalina wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru li minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna li kisma t-talbtana, dak li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna, u Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, u il-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nikbu u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-sema hekk da fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum. Affrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammin. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem ammin. Għatihom o mulej il-mistieq ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom Jissieħu fil-paċi. ammin. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om liżjed safja. itlob għalina, Om liżjed nadifa. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdussija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-feħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu is-Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tjieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rabta il-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-mitinbin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddissin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana imtella is-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju imqaddes. għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubit tad-dinja. aħfrinna li tolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubit tad-dinja. ismana li tolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Om Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li jinna għaddejja tijak mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu Jelena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra il-ħażen u it-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispiti ħżiena l-oħra
li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Sliem għalik, Giuseppi ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna il-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Prega, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddissin protetturi kollha tagħna. itolbu il-Alla għalina. Nitolbu. U għala li f'dan il-sagrament tal-ħaġeb, ħallejtinna il-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u tad-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda bekk li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Testing 1 2 1 2.